fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tippreżentanna lil San Ġwakkin u lil Sant'Anna, il-ġenituri tal-Verġni Mqazza Marija. Infaħru lil Ġwakkin u lil Anna skont il-ġenerazzjoni tagħhom, għax il-mulej sawab fuqhom il-barka li huwiet lill-poplu kollu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Ernest Gawci. Mulej Alla ta' missirijietna, inti ħtat li San Ġwakkin u li Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwilethom ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li inti wiegħed lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Erġgħu lura urliet ribelli, oraklu tal-mulej, għax jiena sitkom u neħodkom wieħed minn belt u tnejn minn kull familja u ndaħħalkom f'Sion u nagħtikom rajja għal qalbi li jiraw bil-erf u l-għaqal. Meta intom toqtru u tnislu fuq l-art f'dawk il-jiem, oraklu tal-mulej, ħadd ma jitkellem aktar fuq l-arka tal-patt tal-mulej. Ma jaħsibx aktar fuqha u ma jiftakarx fija, ma jibkuwiex u ma jagħmlux oħra. F'dak iż-żmien isejħu l-Ġerusalemm it-tron tal-mulej u jinġabru fija l-ġnus kollha għall-isem il-mulej u ma jimxux aktar mal-ebusija ta' qalbhom il-ħażina. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ħaresna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħaresna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha il-bot fil-gżejjer u għejdu, dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj ħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħaresna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq il-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Il-mulej ħaresna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu x-xbejbiet bis-sfin, jifirħu ż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vjestu tagħhom fejna, nfarraġhom u nferraħhom wara il-hemm tagħhom. Il-mulej kif raj ħares il-merħla tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħen dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira, jożuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu mela isimgħu din il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mogħdija. Dak li jinżena f'art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma tAlla u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma eruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġi fuq l-għawġ jew isib min ħabtu minħabba fil-kelma u malajr jitfixkel. Dak li jinżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma tAlla. Iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak li imbagħad inżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott u dan jagħmel 100 u dak 60 u l-ieħor 30. Din hija l-kelma tal-mulej. Ħa nagħmlu ħsieb qasir fuq l-Evanġelu. Mela eżis is-sorpriża li jtina Ġesu dalgħodu insibuha fl-aħħar nett ta' din il-parabola. Fil-bidu tal-parabola qisu l-ebda żerrija ma waqgħet far differenti ma seta' tieħu r-ruħ. Mela x'kien? Kienet iż-żerrija li fl-aħħar waqgħet fil-ħamrija u fil-ħamrija tikber u għamlet il-frott fil-ħamrija. Għaliex? Għax il-ħamrija minn nfisha li qed jitkellem Ġesu hawnhekk nistgħu nxebbħuha mad-disponibilità tiegħi u tiegħek meta nkunu lesti nilqgħu il-kelma tal-mulej li titwassal lilna ta' kuljum. U allura meta nkunu disposti li nħallu din il-kelma tiffurmana, allura nibdew naraw progress fil-mixja tagħna wara Ġesu. U għalhekk propju naqraw il-kelma tAlla, għax il-kelma tAlla fiha ħafna u ħafna grazzi li ħafna drabi mhux dejjem noqogħdu attenti għalija. Kull kelma li fiha l-Bibja tista' tkun għalija konverżjoni. U allura kemm hija importanti li nisimgħu l-kelma tAlla. U għandna ċans li nisimgħu l-kelma tAlla meta niġu nisimgħu l-quddiesa. Jiena rrid inkun disponibbli li nisma' l-kelma tAlla u meta nara xi ħaġa fil-kelma tAlla li l-kuxjenza tiegħi tniggiżni mhux nibqa' għaddej imma nibqa' naħseb fuqha. Il għaliex imbagħad għalhekk il-kelma tAlla ma tħallix frott fiha għax inħallejta tgħaddi jew għamilta biruħ ma smajtix. Importanti jeżis li nkunu disposti li nisimgħu l-kelma tAlla u l-kelma tAlla qiegħda hemmhekk biex tfejjaq lill-bniedem sew spiritwalment u sew materjalment. U allura x'nitolbu li Ġesu dalgħodu? Ngħidu l-mulej Ġesu, enni għalfejn biex qatt ma nidbiet minn imħabbtek. Ġesu jħobbna b'imħabba tal-ġenna u importanti ħafna li noqogħdu attenti li ma nitbedux mill-imħabba tiegħu minħabba gosti oħrajn fid-dinja. Il għaliex bħal ferħ li jtina Ġesu ma nsibux. Huwa ferħ li Ġesu jaffjati lil dak li jħobbuh. Il-ħwejjeġ tad-dinja ma jimlewx il-qalb tal-bniedem u l-ferħ ara kemm il-bniedem jipprova jagħmel minn kollox biex forsi jistreħ ftit u jifraħ. Id-dinja tista' twedek u tista' tagħtik imma tista' toħodlok kollox. U allura importanti li ma norbotx qalbi mal-ħwejjeġ tad-dinja. Importanti ħafna li nibqa' fl-imħabba ta' Ġesu. Bil-wieqfa.
infaħru lill-Alla llum għaliex ħatar il-San Ġwakin il-San Tanna biex minnhom titwilet Alla u nitolbuh bit-talb tagħhom sabiex jeħles il-poplu tiegħu minn kull tiġrib ta' issa u tal ġej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek li bija inti llum qiegħed iżżur il-ġnus li inti ħlaqt għalik biex twaslilhom is-salvazzjoni tiegħek nitolbu. Ħoħsib il-poplu tiegħek tal-Patt il-qadim, il-poplu ta' Ġwakkin u Sant'Anna, il-poplu li minnu kien Ġesus kont il-ġisem u waslu għal verità sħiħa tiegħek nitolbu. Għarraf li ġnus kollha s-salvazzjoni u l-maħfra ta' dnubiet sabiex tmexxi il-paċi tagħhom fit-triq ta' slim nitolbu. Fil-qalb ħalina tiegħek mulej ejja żurna u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni biex neħirsu mit-tiġrib ta' issa u naslu għall-għena ta' dejjem nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, inti għażilt lil San Ġwakin il Sant'Anna biex minnhom titwilet il-Verġni Marija, Omm ibnek u Omm il-Knisja. Għamel li bit-talb tagħhom aħna neħilsu minn kull deni u niksbu d-don ta' imħabtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjobitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżurinti ġiblet tiegħek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej daw l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li inti wiegħed lil Abraham u lin-nislu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. Il-vreb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawm min għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet,
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew inti mulej jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalek mulej ġejnu qudiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem bid-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi. ħabru l-mewt tiegħek mulej, x'għandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, stennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħna mnamlu dan b'tifkira tal-passin il-biebnek f'dina u tal-qaw minn mitloħ gloris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li huwa jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba tal-bixxewqata dil-familja li inti trid tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin lillu lidek kollha waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien nitaxqu għal dejjem bis-sef tiegħek bi Kristu Sidna li bejn titfor id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu
kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missilli jħobna, missilli għadirna fin-nuqqas taħila tagħna, missilli lest li jenna għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi. Ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil min oħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajjim. Bil-mewt tiegħek kif li tminnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu l-għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, inħobbok, Signor Alla. Ta
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierika inda fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierika inda fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierika inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. O Alla inti ridt li jibnek il-waħdin jitwilet mill-bnedmin biex b'misteru tal-għaġeb il-bnedmin jieħdu t-twelid ġdid minnek fit-tiba tiegħek ħares lil dawk li inti titma bil-ħobs tal-ulied u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.